Kien minn għalija li ser twellet tewmin iżda weldet iben bi spina bifida. Din hija l-istorja ta' Rowena Attard, li magħna tkellmet dwar is-sagrifiċċji li tagħmel biex tassigura li ċkejken tagħha Mattias jgħix ħajja kuntenta. Tifel ferriħi, alla voli għandu d-diffikultajiet tiegħu, dejjem lest biex jgħin, iħobb ħafna, Mattias ifisser kollox, nagħmel kollox għalih. U noqgħod nieqsa jiena minn ċertu affarijiet, anka l-ewwel nara li jkunu l-affarijiet għalih u mbagħad jiena. Ma kienx sitwazzjoni faċli għall-familja Attard meta t-tabib fehmhom dwar il-kundizzjoni ta' Mattias li kellu problemi fil-mobilità u allura kellu bżonn siġġu tar-roti. Din l-isfida Rowena aċċettata b'kuraġġ sa mill-ewwel sigħat ta' ħajja Mattias, b'mod speċjali meta kellha tieħu ħsieb ukoll il-ħuh Gabriel li fih sabet spalla. Il-kundizzjoni ta' saħħet Mattias kienet iktar diffiċli tul dawn l-aħħar sentejn, iżda familtu aċċettat l-isfidi tal-ħajja b'kuraġġ. Tul l-intervista bis-swit ommu kien hemm Mattias li llum għandu 11-il sena. Stajna naraw l-għożża li bija jħares lejn ommu u magħna qasam ħsibijietu dwar din il-persuna importanti f'ħajtu. Il-mami għalija tfisser ħafna li jiena inħobb nagħmel nissoċjalizza. U l-mami toħodni biex nagħmel da xogħol. Bil-messaġġ li flimkien tineleb kull sfida, l-omm u l-iben riedu li l-istorja tagħhom tkun ta' ispirazzjoni għal min għaddej minn sitwazzjonijiet diffiċli u għaddew dan il-messaġġ. Jum l-omm ma jistax jissejjaħ jiġi bħala jum wieħed, jista' jiġi l-ħin kollu, ikun il-ħin kollu jum l-omm. Jiena ngħidulhom biex ma jaqtawx qalbhom, veru jkun hemm id-diffikultajiet, imma ma jaqtawx qalbhom u jafdaw falla. Jiena Alla tgħidli imma Alla dejjem hemmhekk biex jgħinni. Inħobbok.